Fl-aħħar sigħat saret spezzjoni mid-Direttorat tal-Annimali u mill-Ispetturi tas-Sanità u sissa m'hemm l-ebda evidenza li qed jiġi manufatturat salzett Malti minn klieb uqtates. Waqt il-programm ta' Andrew Azzopardi fuq l-RTK intqal li sa issa m'hemmx evidenza ċara li qed jinbih salzett li kien ġej minn annimali bħal klieb uqtates, tant li ma sar l-ebda rapport lanqas mal-Pulizija. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Sharmin Gawci qalet li saret investigazzjoni fuq dan ir-raġel Awċi li kien qed jintqal li beda jbih dan it-tip ta' salzett. Iżda l-ħanut tiegħu kien ilu snin magħluq. Il-Professur Gawci ddikjarat ukoll li ħadd ma daħal l-isptar b'effetti ta' ikel ħażin. Aħna hemm obbligu legali kull tabib jew tal-laboratorju li jkollu suspett, anke suspett jew konferma ta' mart li jkun relatat mal-ikel jew nħalla mart ieħor għandu obbligu li notifikana u aħna ninvestigaw anke mal-isptarijiet. Ġdan ma kien hemm l-ebda każ li ġie rrapportat li daħal l-isptar jew inkella amaranċi tabib li kien relatat ma' dan il-każ speċifiku. Elisin Bezzina, l-Kummissarju tal-Annimali, minnaħa tagħha ċarat il-fatt li legalment m'għandix awtorità tinvestiga każijiet bħal dawn.